L-ekonomija Maltija għadha f'qagħda aħjar mill-medja Ewropea u l-indikazzjonijiet tal-futur huma pożittivi. Issa l-Gvern tefa' ħarstu lejn is-settur tal-industrija biex numru ta' setturi speċjalizzati żgħar li għandna bħal loġistika, il-films, il-kreattività diġitali u life sciences ikomplu jimirħu. Sosta dan id-deputat Prim Ministru Lewis Grech waqt seminar organizzat mill-Kamra tal-Kummerċ Maltija fejn kien diskuss il-kunċett ta' one size fits all. Kunċett li ma qabilx miegħu Lewis Grech li sostna li jeħtieġ li l-Unjoni Ewropea tħalli l-Istati membri ikunu flessibbli fir-regoli tagħhom. Għaldaqstant stqarr li jeħtieġ li jkun hemm bidla fid-definizzjonijiet u regoli Ewropej. Tul l-istess seminar is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg stqarr li sabiex l-industrija tal-manifattura f'pajjiżna tkun mejjuna ssir iktar kompetittiva se jkunu allokati 50 miljun euro ta' fondi Ewropej mill-Fond Strutturali u t'Investiment għall-industrija u għall-kumpaniji żgħar u medji. 20 miljun euro minnhom se jingħataw lill-industrija għall-investiment f'riċerka u f'żvilupp. Filwaqt li 25 miljun oħra se jkunu allokati għall-għajnuna fix-xiri ta' makkinarju ġdid. Il-5 miljuni l-oħra se jingħataw għall-investiment fl-ekonomija diġitali biex bekk tkun sfruttata aħjar l-era diġitali. Borg sostna li permezz ta' dawn iskemi se tingħata għajnuna lil min jixtieq jinvesti biex itejjeb l-proċessar tal-prodott u s-servizz tiegħu għaliex bekk titkabbar il-kompetittività tal-industrija Maltija.